Minkejja l-maltemp li laqat fit tmiem il-ġimgħa li għaddiet minħabba fekk il-Festival ta' ċokolata ġewwa l-Ħamrun kellu jitħassar, illum taħt sema kaħlanija il-Ħamrun sebaħ għal diversi nies għall-Festival ta' ċokolata. Matul din l-edizzjoni, il-Ħamrun sar ċentru għal dawk kollha li mhux biss jħobbu din id-deżerta, iżda anke kull min jħobb l-aspett artistiku magħmula miċ-ċikkulata nnifisha, mill-bosta dulċiera li għandhom għal qalbhom dan il-qasam kulinarju. It-triq prinċipali ħamruniża kienet imżewqa b'dak kollu li għandu x'jaqsam maċ-ċikkulata, minn pasti, kejkijiet, biskuttini, sa saħansitra funtana ta' ċikkulata. Apparti d-deżerti li nsibu s-soltu, kien hemm ukoll pizzett miksija biċ-ċikkulata flimkien ma' pastizzi mimlijin biċ-ċikkulata u l-pistaċċa. Madankollu, il-qofol ewlieni tal-festival intlaħaq b'żewġ skulturi totalment magħmulin miċ-ċikkulata. Wieħed minnhom ikun tal-attriċi Amerikana Scarlett Johansson u l-figura l-oħra tkun ta' assassin mill-film Assassin's Creed li parti minnu inġibdet hawn Malta. F'kumment ma' One News, is-sindku tal-Ħamrun Christian Sammut faħħar li l-kull min kien involut sabiex din l-edizzjoni seta' tittella minkejja li kien hemm tibdil fil-ħin u fil-ġurnata. Kuntent ħafna ovvjament tinvolva f'na xogħol, iktar titorganizza kollox terġa' mill-ġdid f'ġimgħa, ma kuntent ħafna xi nies ipparteċipaw. Hija turija l-xogħol li nagħmlu jiġi apprezzat anke minn nies li meta nagħmlu attività aħna min nies tattendi. Kuntent ukoll ipparteċipaw ħafna familji Martin qegħdin jieħdu pjaċir hawnhekk u jgawdu l-atmosfera li estejna lihom.